Il-Gvern ser ikun qed jagħti somma ta' 5 miljun euro lil Fondazzjoni Puttinu Kers. Ħabbar dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġa ta' Kastilja fejn fiha ġie siġillat ftehim li permezz tiegħu Puttinu Kers ser tkun tista' twettaq proġett ta' appartamenti f'Londra għal pazjenti li għandhom bżonn kura speċjalizzata. Bekk issa Puttinu Kers se jkollha 20 appartament ieħor fi proprjetà ġdida f'Chalk Farm f'Londra. Il-Prim Ministru Robert Abela deskriva din il-ġurnata bħala waħda ta' sodisfazzjon kbir, ġurnata li mmarkat it-tmiem ta' proġett xejn faċli biex jitwettaq, dan speċjalment fil-kuntest tal-pandemija li ħakmet lid-dinja. Kien hemm il-possibilità li dak li se niffirmaw illum seta' jisfratta. Ma ċċettajniex imma dan għaliex hemm minna illi s-saħħa tal-pazjent Malti u Awċi tirbaħ fuq kull konsiderazzjoni oħra. Is-saħħa tan-nies tagħna hija l-ewwel priorità. Iċ-ċermen ta' Puttinu Kers Viktor Kalvanja spjega li l-ħolma ta' Puttinu kienet dejjem li ssib proprjetà fil-qalba ta' Londra. Fl-aħħar irnexxina nsibu the right property ġewwa Chalk Farm ġo-ċentru ta' Londra li qiegħda nofsija bogħod mill-isptarijiet prinċipali u tħanna f'taħdidiet mal-Gvern li illum wasalna biex niffirmaw dal-ftehim biex aħna nkunu nistgħu nġibu din il-proprjetà. Il-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn sostna li dan il-ftehim jikkumplimenta l-impenn tal-Gvern favur is-saħħa tal-Maltin u l-Awċin, għalli dan huwa impenn rifless f'servizz ta' saħħa mill-aqwa li joffri pajjiżna. Fearn qal ukoll li madwar 800 pazjent fis-sena jintbagħtu għal kura speċjalizzata li tindirizza mart rari. Għal dawn il-pazjenti Fearn spjega wkoll kif jitħallsu mhux biss il-visti iżda anke t-titjiriet u s-servizzi ta' taxi. Inħallsu saħansitra it-taxi service ġewwa Londra. Ġifieri jekk inti meta tasal ġewwa l-airport issib taxi tistennik li tieħdok l-isptar jew tieħdok fl-akkomodazzjoni li tkun fiha u jekk tkun hemmhekk għal aktar minn vista waħda tieħdok u ġibek lura mill-isptar għall-akkomodazzjoni li għandek. Is-sena l-oħra nfaqna mal-250,000 euro sterlina, mal-250,000 sterlina fuq taxi service għal pazjenti Maltin li jmorru Londra. Ġifieri il-servizz huwa komplut. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna hekk kif spjega li l-fondi marbuta ma' dan il-ftehim ġew mill-flus miġbura mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment propju mill-Fond tal-Iżvilupp Soċjali. Fil-fatt spjega li dan il-ftehim għandu terminu ta' 15-il sena. Il-Gvern se jagħmel użu minn dawn l-appartamenti, jagħmel il-ħlas tiegħu ta' 170 sterlina għal dawn l-appartamenti li huma kbar fil-qalba ta' Londra u fil-każ ta' Sutton jagħti wkoll li ħallas l-appartament inqas għax bħalma ġie spjegat il-proprjetà hija irħas, eċetera, ta' 80 sterlina. Il-fuq minn dan il-Gvern jgħaddi grant fis-sena ta' 150,000 illi titla' bl-10% kull 5 snin.